Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena f'pajjiżna kellna 12,350 inċident illi jfisser żieda ta' kważi 300 inċident meta kkumparat mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru żieda fl-inċidenti bil-maġġoranza jseħħu fit-tramuntana tal-port. F'dik iż-żona kien hemm 4,477 inċident li jfisser żieda ta' 380 inċident fl-istess żona. Fil-waqt li min-naħa l-oħra l-inqas rata ta' inċident kienet fin-naħa tax-xlok tal-port b'1192 inċident. Apparti minn hekk dan jindika tnaqqis meta kkumparat mas-sena ta' qabel hekk kif kien hemm 1255 inċident. Iċ-ċifri tal-NSO juru li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena 8 persuni tilfu ħajjithom f'inċidenti ta' traffiku, b'nofshom jitilfu ħajjithom matul ix-xahar ta' Mejju biss. Madankollu meta kkumparat mas-sena 2022 il-fatalitajiet naqsu hekk kif fl-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet 15-il persuna kienu tilfu ħajjithom kaġun ta' inċidenti ta' traffiku. Skont l-istatistika l-akbar numru ta' inċidenti seħħew fil-lokalità ta' Birkirkara bl-ammont jitlaq għal 549 inċident fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena, segwi bħal Ormi u San Pawl il-Baħar. L-akbar ta' inċidenti seħħew matul il-jum ta' tlieta 690 każ, il-maġġoranza tal-inċidenti seħħew bejn nofsinhar u tlieta ta' wara nofsinhar b'967 każ, fil-waqt li l-inqas ta' inċidenti seħħew bejn it-tlieta u s-sitta ta' filgħodu.